Fisser ħafna, għalija dak emozjonat palissa, għalija dak iż-żmien kien ifisser kollox. Tista' tieħ ħafna titli u ex-president u emeritus u ex-prim ministru Edi. Għal nies bħali li ta' 16-17 sena konna nitilqu kollox, noħorġu minn ġodjarna u nistennew u nisimgħu biex naraw sajdilna Edi, l-ebda titolu, ma jista' jfisser il-kelma meta tajt Edi. Illum ġejta u jena rari ma nsibx il-klim xnajt, rari, imma ħriġt emozjonat għal darboħra għax ftakart li 40 senilu ftit bibien l-lawn fejn hawn l-Azzjoni Kattolika f'dak il-bini li hemm hawnhekk kont intqajt l-ewwel darba ma' Edi 40 sena ilu u għadna niftakaru u għadna nirrakkontaw l-istejjer ma' min kont. Kombinazzjoni kont qiegħed ma' qassis li kien juħsibna dak iż-żmien l-abbatini u laqqani miegħu niftakar il-mument preċiż u għandi ritratt u dal-għodu mort infittxu. L-emozzjoni kbira li 40 sena wara nidħol fid-dar ta' Edi narġa' u nidħol bil-mod kif dħalt illum. Naħseb Edi jfisser it-tama li kellna dak iż-żmien il-ġlied mhux il-ġlied kif nifhmuh illum, imma l-ġlied tal-kuxjenza, il-ġlied tas-sewwa, il-ġlied tad-demokrazija, il-ġlied li ġiel in-nies jemnu li jistgħu jirbħu. Tfisser illi inti kont tħares lejn mexxej u fih tara biss xi ħadd illi huwa dak it-tajjeb li trid għal pajjiżek. Kien ifisser mexxej illi jispirak, illi tant issir ħaġa waħda ma' dak illi jgħid illi jemmen illi pratikament il-partit, il-mexxej tal-partit, il-kap tal-partit u l-filosofija tagħna kienet biss illi Edi jitkellem, Edi jimxi, Edi jmur, aħna nsegwu u dik kienet tfisser dak illi Malta kellha bżonn. Naħseb illi Alla oġbu ibierek il-Edi b'84 sena fl-omor tiegħu u naħseb obbligati kull persuna tal-età tiegħi u naħseb ta' kull età li għandna kelma waħda biss xi ngħidu il-dal ġgant tal-politika Maltija. Grazzi, Edi.